Il-grigalata li ħakmet il-Gżejjer Maltin f'dawn l-aħħar sigħat ħallit ħerba sħiħa, speċjalment f'inħawi ħdejn il-baħar fejn jaqbel ir-riħ. Żona partikolari mill-quta ħażin kienet dik tal-Balluta f'San Ġiljan fejn ir-ristorant fuq il-pitch tal-klabb tal-water polo tan-Neptunes inqered għal kollox. Il-baħar tant kien qawwi li saħansitra beda jidħol fil-bini fuq in-naħa l-oħra tat-triq, tant li l-forzi tal-ordni għalqu l-aċċess għat-traffiku fix-xatta ta' Sliema u San Ġiljan u residenti fil-binja Park Towers kienu evakwati bħala prekawzjoni. It-temp ħaxejra allar minn tard is-sibt fil-għaxija bir-riħ ikompli jiżdied matul il-lejl. Xufier seta' jgħodda b'waħda kmieni l-ħadd filgħodu meta siġra waqgħet fuq il-karozza tiegħu fit-triq tal-Barrani u nqabad ġo fiha. Ronda tal-pulizija li kienet fil-viċinanzi ta' l-ewwel għajnuna u għenu biex ir-raġel jinħareġ mill-karozza. Fortunatament jidher li ma sofrix ġrieħi serji. Filmati tal-illa tal-baħar ukoll f'San Pawl il-Baħar kif il-baħar qawwi jidher ikkaxkar vetturi f'parkeġġ qrib il-pitch tal-klabb tal-water polo Sirens. Xeni mhux tas-soltu wkoll fix-Xemxija fejn il-baħar qawwi beda jtella l-ħut l-art. Dan wasal biex għexieren ta' persuni jmorru fuq il-post biex jiġbru l-ħut b'sogru għal-jom u għal-ħaddieħor, hekk kif ħafna bdew jaqsmu triq bla-doċċi u saħansitra jieqfu tsobtu bil-karozzi tagħhom biex jiġbru l-ħut. Raġel għoddu tkaxkar mill-mewġ iżda azzjoni f'waqta minn raġel ieħor li kien fil-viċin ħelsitu minn periklu ċar. Diversi dilettanti tal-karnival ġarbu ħsarat fil-karrijiet tagħhom hekk kif l-uħ tagħhom inqered l-irwiefen. Il-Kunsill Lokali tan-Nadur ippospona l-karnival organizzat li kellu jsir il-ħadd għal nhar il-ħamis. Anke d-dilettanti sportivi lokali kellhom diżappunt dan hekk kif matul il-jum tħassru qatt tal-obiet tal-futbol u anke tiġrijiet ta' żwiemel. Fil-bajja ta' Marsa Xlok wieħed seta' jinnota li t-tanker mimli bil-gas li ntuża fil-power station kellu bżonn l-appoġġ temporanju tal-lanċa tal-Irbonk bħala prekawzjoni. Barra minn hekk qatt ta' vapuri spiċċaw biċ-ċimi tagħhom maqtuha kemm f'dan il-port u anke fil-port il-kbir. Anke l-port ħieles intlaqat b'mod ħażin bil-ħidma kellha titwaqqaf minħabba l-qawwa tar-riħ. Minnaħa l-oħra f'diversi ħinijiet matul il-jum fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kienu kkanċellati xi titjiriet, partikolarment dawk minn u lejn it-Turkija kif ukoll minn u lejn Dubai. F'oħrajn kienu esperjenzati xi dewmien. Matul il-ġurnata diversi persuni tellaw ritratti u filmati online ta' siġar imqaċċat u qarbli tad-dawl li nqalgħu bl-irwiefen u li kienu ta' ostaklu u periklu f'numru ta' toroq. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-Pulizija kellhom biċċa xogħol qiebsa biex jgħinu persuni li sabu ruħhom f'diffikultà u biex jeliminaw perikli fit-toroq. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sellem lil persuni li qed jaħdmu f'dawn il-kundizzjonijiet diffiċli. Fis-civil protection illi bħallum tkun ġurnata mhux li jqogħdu ġewwa u jistkennu u jqogħdu għall-kwiet imma li l-dmir tagħhom ix-xogħol tagħhom jagħmlu aktar minn qatt qabel u allura ringrazzjament tiegħi immur lejn dawn in-nies kollha. Sadantant anke l-aħħar tislima lil Prim Mħallef Emeritu Giuseppe Mifsud Bonnici li kellha ssir il-ħadd wara nofsinhar ġiet posposta għat-tlieta fis-satejn u nofs ta' wara nofsinhar dan dwar il-Ministeru tas-Saħħa għala iċ-ċimiterji pubbliċi kollha. Il-maltemp mistenni jippersisti sa 2 filgħodu.